Għal kull euro li nħarġet bħala parti mill-iskema tal-cash rebate immirata biex tattira produzzjonijiet tal-films f'pajjiżna, il-kontribuzzjoni lura fl-ekonomija ta' pajjiżna fl-2022 kienet ta' 3 euro. Dan ħareġ minn studju indipendenti mill-Malta University Consulting Limited u li ġie ppreżentat f'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa wara nofsinhar. Fi preżentazzjoni mill-ekonomista Jessica Camilleri ġie spjegat li b'kollox fl-2022 kien hemm 24 produzzjoni li nħadmu u nġibet il-kontenut tagħhom f'pajjiżna. If we had to take that ratio, it would transpire to a multiplier of 1:3, which means that with every €1 of public funding that is invested via the cash rebate scheme, we are seeing that for the year 2022, there is a GVA of a multiplier of €3. Fil-fatt skont din l-analiżi li saret, dawn l-24 produzzjoni kontribwixxew b'kollox aktar minn 93 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Min-naħa l-oħra ġew investiti ftit aktar minn 31 miljun euro fl-iskema tal-cash rebate biex bekk dawn il-produzzjonijiet ikunu jistgħu jiġu attirati lejn pajjiżna. Apparti minn hekk, dan l-istess rapport juri biċ-ċar li n-nefqa bħala parti mill-iskema tal-cash rebate ġiet irkuprata f'taxxa biss. Dan hekk kif għal kull euro li nħareġ iddaħħlu lura euro 14 ċentesmu f'taxxa biex bekk l-iskema waħedha hija autosuffiċjenti. Ġi spjegat ukoll kif fl-2022 nħolqu wkoll 1772 impjieg fl-industrija tal-films. Dan apparti 78% tal-krus li ħadmu f'dawn il-produzzjonijiet kienu Maltin u Għawċin, fil-waqt li 22% biss kienu barranin. Bekk 65% tas-sigħat ta' produzzjoni li nħadmu f'pajjiżna fl-2022 inħadmu minn persuni Maltin u Għawċin. Minnaħa tiegħu l-ekonomista Dustin Kodorowicz mill-Malta University Consulting Limited li ħadmet fuq dan l-istudju tina l-importanza ta' skemi bħal dik tal-cash rebate li mhux biss tingħata importanza f'pajjiżna iżda f'pajjiżi oħrajn madwar l-Ewropa u d-dinja, dan fost oħrajn għal qasam turistiku. Malta has already built up several assets from its 10-15 years of hosting very popular films, the shooting of very popular films. But once a country does build up these assets, like Malta, then it can attract people on a consistent basis, and that's with negligible further funding from government. So it's a genuine return on investment. Intant indirizzaw din il-konferenza wkoll il-Kummissarju tal-Films Johan Grech u l-Ministru għat-Turiżmu responsabbli minn dan is-settur Clayton Bartolo. Minħa tiegħu Grech irrimarka s-sodisfazzjon tiegħu għal dan l-istudju li xejjen allegazzjonijiet intenzjonati biex ibeżżaw u jitelfu x-xogħol li deru fil-mezzi soċjali u l-aħbarijiet fl-aħħar jiem. Allegazzjonijiet li kienu mbuttati minn diversi oqsma fosthom minn l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. U għatenna l-effett negattiv li dan seta' kellu fuq din l-industrija anke wara diskussjonijiet ma' produtturi tal-films barranin. Meta jiena niltaqa' ma' producers barranin ġewwa Malta. Għallu li ma' possibbli. Dil-ħsara għalfejn ċertu Maltin huma kontra tagħha. Ma tridunix hawn, iridu mmorru l-Greċja, iridu mmorru l-Italja, iridu mmorru Franza, iridu mmorru Ċipru, x'tippreferu Gladiator ma jinħademx hawn u jinħadem Ruma? X'tippreferu Napoljon ma jinħademx hawn? Jew imur Franza. Il-Ministru Clayton Bartolo tenna kif dan l-istudju juri stampa ċara ta' fejn qiegħda l-industrija tal-films illum il-ġurnata u l-potenzjal li għandu pajjiżna f'dan il-qasam. Irrimarka kif dan il-gvern ma beżax jieħu deċiżjonijiet li kellu jieħu u li se jibqa' jieħu biex jassigura qasam aktar b'saħħtu għażmin li ġej. Jekk ħanoqogħdu nirraġunaw bil-mentalità negattiva tal-oppożizzjoni li jridu jkissruha din l-industrija, mela allura verament qegħdin juruna li m'għandhomx lil pajjiżna l-qalbhom. Nerġa' ngħid, aħna kburin li Maltin u għalhekk ħankomplu ninvestu f'din l-industrija anke fil-cash rebate which is here to stay.